Fl-Università tal-Antika fil-Belt Valletta l-Partit Laburista għala s-sensiela tal-qad bit-tema Ejja u Għajtijak li permess tagħhom seta' jisma' minn diversi persuni li ġejjin minn oqsma differenti fis-soċjetà. Għalhekk matul din il-laqgħa tkellmu l-erba' rapporters tal-attivitajiet preċedenti li ġabru dak kollu li kellhom xi jgħidu dawk li kienu preżenti għal dawn il-laqgħat. Il-professur Lino Bianco li segwa l-laqgħa u lidna u l-potenzjal ta' pajjiżna nnota l-importanza li ħajja it-tfal titieħed b'mod holistiku bħala parti integrali mill-familja. Qed nippreparawhom biżżejjed fejn qed nitkellmu formazzjoni ta' karattru, qed nifformawhom biżżejjed pereżempju fl-aspett ta' sport, fil-fatt l-isport huwa dimensjoni ħafna importanti kemm għal dik li hija saħħa fiżika u kemm dik li hija saħħa mentali. Fil-laqa ekonomija li taħdem għan-nies għamil punt tal-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol kif tispjega l-ekonomista Kerstin Kutajer Miller. Kollha għandna ambizzjonijiet differenti u allura kollha għandna stili differenti ta' xi jfisser għalina il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Hawn min forsi ħares li bħala il-50-50, però mhux neċessarjament tagħmel sens għal kulħadd. Mela rridu nofru aktar flessibilità biex in-nies ikollhom għodda differenti minn xiex jużaw għodda differenti li tippermettilhom jilħqu l-bilanċ għalihom li twassar għal kwalità kif jiddefinixxuha huma. Il-kittieb u xandar Joe Julian Farrugia, ir-rapporter tal-laqgħa li trattant l-arti u d-divertiment f'pajjiżna, elenka l-ħtiġijiet tas-settur fil-waqt li faħħar għadd ta' inizjattivi li ttieħdu fil-passat riċenti. Ma tistax ma semmix proset Mikas din il-ġimgħa għadni ma żortux imma kull fejn rajt kulħadd jgħid kemm hu sabiħ u rrid immur. Muża. Ir-ritorn wara ħafna snin tal-Festival tal-Kanzunetta bil-Malti. Mużika, reġgħet bdiet. U tant inċentivi oħrajn. L-antropologa Dr. Rachel Xikluna li kienet ir-rapporter tal-laqa lokalitajiet li rridu ngħixu fihom ukoll ta' elenku tal-aspetti varji li ġew diskussi. Issemmew ħafna pereżempju l-aspetti tal-bilanċ, l-aspett ta' dialogu, l-aspett tal-infrastruttura fiżika u anka inħarreġ ukoll l-element ta' traffiku u xaġa li laqtit immens kienet kif il-lokalitajiet, il-kunsilli lokali tagħna jistgħu jkollhom vuċi iktar animata.